Is-sit tal-istabbiliment Manċis David Busuttil għadda minn trauma għax ma rridx joqtol lill-vittma sostnew dan l-avukati difensuri tar-raġel li jinsab akkużat bil-qtil ta' raġel ta' 60 sena f'San Pawl il-Baħar waqt allegat argument bejn il-vittma u l-imputat meta il-ħamis bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda. L-avukati difensuri qalu l-imputat kien qiegħed għall-affarijiet tiegħu fi ħwejġu qalu wkoll li David Busuttil dejjem ġabruħu sew man-nies. L-avukati talbu il-ħelsien mill-arrest għall-akkużat u l-qorti tatulu b'diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro u li jiffirma fassa kuljum bejn it-tnejn u l-ġimgħa. Fil-qorti uffiċjali tal-Pulizija spjegaw li l-argument fl-istabbiliment qam wara li l-vittma li kien xurban kien ilu idejqu fi kliemhom paroli fil-vojt u b'imġieba ħażina. Ġie spjegat kif il-vittma waddab tazza birra lejn l-imputat u hemmhekk l-argument sar wieħed fiżiku. Busuttil gerbeb lill-vittma tara 3 darbiet. Intqal kif kien l-imputat stess li ċempel għall-ambulanza u l-vittma kien l-isptar fi żmien nofsija. Intqal ukoll li l-vittma beda jagħmillu s-sigarett mal-flokk abjad li kien libes l-imputat u għal 3 darbiet qallu biex iħallih kwiet. Il-qorti semmet kif il-vittma miet ferita f'rasu li waslet għal emorġija fil-moħħ huwa kellu livell għoli ta' alkoħol f'ġismu. Intqal ukoll li fil-ħin tal-ġlieda l-akkużat beda jċempel lil dak li kien joħsib il-kameras tas-sigurtà tal-istabbiliment, iżda dan ma bedix jaqbdu. X'in il-qorti ddeċidiet li David Busuttil se jingħata l-ħelsien mill-arrest wara li kien ilu arrestat għal 5 ijiem huwa infaqa' jikbi.